Il-pulizija għandha tixħed l-attenzjoni u r-riżorsi kollha possibbli sabiex il-persuna jew persuni li qatlu lir-raġel f'Ħalfar nhar is-Sibt li għadda jinqabdu filwaqt li l-vittmi jingħataw kull sosten li jixirqilhom. Hija din id-dikjarazzjoni diretta li saret minn 23 NGO illi naqdu flimkien biex jappellaw li tmexxija tal-korp jieħu dan il-każ bis-serjetà. Fl-istqarrija laqdiet esprimew id-dieqa tagħhom għal qtil ta' s-sissel Lassibe Souleymane l-Ivorjan li nqatel fl-sparatura ta' tmiem il-ġimgħa f'Ħalfar. Huma saħħu li kienx kien il-mottiv wara dan l-aġir, dan ma ffettwax biss il-persuni involuti direttament, iżda qanqal ukoll biża fost il-komunità tal-immigranti, sens ta' iżolament u nuqqas ta' sigurtà. Dan joħroġ biċ-ċar minn kummenti li Net News kiseb mill-komunità li tgħix fl-Inħawi. Fost dawk li ltqajna magħhom Għaxwiel Abdallah mis-Sudan t'isfel li biex jgħaddim il-post fejn seħħ id-delitt saħansitra kien akkumpanjat minn żewġ tieħbieb oħra tiegħu fost il-biża li għaddu mill-istess destin. We have to protect ourselves, to be careful more than, because like a government know that something like this has happened. You cannot stay outside too late. People here cannot trust anyone more. Are you scared? Yeah, exactly. I'm scared. In my country, something like this cannot happen, and I was not here like this things happened before. So I have to scare. I'm really scared. Even now I'm going. I look in my bag, in my hand, in my behind. Anyone talking to me, I want to look in face what he want to say before that I'm not answer him. But I'm really afraid. Iżda fuq kollox il-persuni li ltqajna magħhom ftit li xejn huma sorpriżi bl-eskalazzjoni tal-vjolenza. Fost dawn Said Somalu li jispjegalna kif sieħbu intlaqat minn vettura li baqgħet sejra u ntilef minn sensieħ għal kważi 30 minuta f'każ li seħħ xi xhur ilu. And one my friend from Chad, he passed near the road, and at midnight about 9 o'clock evening. It was a hit and run. Yes, in and run, and the car escaped. You're scared about what? Yes, scary, yes. L-NGOs iddikjaraw li dan l-omiċidju affettwa b'mod partikolari lil poplu Malti kollu u appellaw lill-awtoritajiet Maltin sabiex jikkundannaw dawn l-atti ta' vjolenza.